L-erba' bdiet is-sena skolastika ġdida għal bosta studenti u kif ukoll is-suktat il-ħidma għal bosta edukaturi u għalliema. Bil-bibien tal-iskejjel issa miftuħa wieħed jinota l-fatt li hemm numru ta' postijiet ta' għalliema li għadhom vaganti. Net News tkellem ma' Marco Bonnici, il-President tal-MUT, fejn qalilna li bħas-sena l-oħra din il-problema tkompli tippersisti bil-Gvern ħares lejn din il-problema tard wisq. Il-Ministeru prova jindirizza fl-aħħar ħin billi ħareġ dawk is-sejħiet. Għandna informazzjoni li kien hemm proċedura biex jiġu ngaġġati numru ta' għalliema. Għadna ma nafux jekk il-proċedura ngħalaqitx, ġifier prattikament jekk ġewx impjegati. Iżjed tard matul il-ġimgħa nkunu nafu x'shortages jista' jkun hemm. Bonnici stqar magħna li minħabba din il-problema ta' nuqqas li tinsab l-aktar fi skejjel sekondarji din qed ixxekkel il-ħidma tat-tagħlim. Waħda mill-affarijiet tinkwetana però huwa l-workload tal-għalliema fis-sekondarja li tidher li komplet tiżdied fejn għandna numru ta' għalliema b'load li huwa l-massimu li jista' jingħata li huwa l-load ta' 25 u dik ma tħalli l-ebda leeway biex la jsur attivitajiet fl-iskola u laqqas eventwalment meta jkollna l-istaġun tal-influenza biex ikollok replacement ta' għalliema. Problema oħra hija li x-xogħol li kellu jsir fil-laboratorji baqa' ma sarx bl-għalliema jsibu sfida oħra jibsa quddiem wiċċhom. Hemm numru ta' laboratorji li huma maqlugħin. Jidher li kien hemm xi proċess biex ikun hemm tenders fejn daw jiġu refurbish u jiġu magħmra mill-ġdid, però dana kien hemm xi delay fiha u jidher li hemm numru ta' edukaturi li m'għandhomx fejn jgħallmu s-suġġetti tagħhom. Fid-dawl ta' dan għalkemm hemm nuqqas ta' studenti din is-sena imqabbla ma' snin preċedenti, dan in-nuqqas jidher li ma ħeles ftit lill-edukaturi mill-pis li diġà għandhom. Ta' min jinnota li fost l-ikbar tnaqqis reġistrat hemm dak fl-istudenti li se jibdew l-iskola fil-livell tal-kindergarten bit-tnaqqis ta' 651 student minn 9382 li bdew il-kindergarten is-sena li għaddiet. It-tnaqqis f'livell ta' primarja kien ta' 313 student, waqt li f'livell sekondarju l-istudenti naqsu b'137 student. B'kollox it-total ta' studenti fl-iskejjel madwar Malta Għawdex sa qabel il-livell post-sekondarju naqas għal 55,530 student. Dan ifisser tnaqqis ta' 827 student kif is-sena li għaddiet in-numru ta' studenti kienu ta' 56,357. Net News irċieva numru ta' ilmenti mant ġenituri fejn qalulna li t-tfal tagħhom waslu tard għall-iskola minħabba li l-minibuses ta' trasport tal-gvern waslu tard ħafna bit-tfal tħallew jistennew barra. Każ partikolari li jħodna fħal Tarxien intqal il-ġenituri ċemplu fil-bidu tas-sajf għat-trasport u baqgħu b'xiber imnieħer bl-operatur joffri li jwassal lil uliedhom l-iskola iżda ma jistax iwassalhom lura d-dar. Każ ieħor huwa l-tfal tal-kindergarten li għandhom bżonn trasport, l-operaturi konċernati qalulhom li jistgħu biss jgħaddew għalihom bejn il-5:30 u s-6:15 ta' filgħodu. Dan ġie msejjaħ mill-ġenituri ħin redikolu għal tfal ta' dik l-età biex ikunu qed jistennew barra għall-iskola.